ħafna min-nies għandhom din l-idea li l-antibiotics biss ifejqhom. M'hemmx sintomi, ma jfissirx li qatt m'għandhomx il-virus fuqhom. All right. Jista' jkun li jkun għaddilhom xi ħadd il-virus u għadu ħajoħroġ is-sintomi. Nilqawkom għat-tieni episodju ta' Kelmiet ma' Bambinelli. Illum għandna magħna lil-Dr. Amanda Camilleri Farrugia li hija tabiba u ħabiba kbira tiegħi wkoll għaliex konna flimkien il-kors tal-ispiżjara. Imma mbagħad Amanda komplet tistudja l-tabiba u llum qed tispeċjalizza biex issir tabiba tal-familja. Għandha l-familja tagħha llum ftit ilu sarethom. Nawgurawlek minn qalbna. U llum ħanitħattu naqa' fuq suġġett interessanti speċjalment fejn jikkonċerna tfal. Għax meta forsi jaqbad lilna l-adulti noħdu għana relax, tipo nafu xanna namlu, imma meta jaqbad l-tfal peni kbir. Iktar. U Normali. dan huwa is-suġġett tal-gastrik. Mela, kif semmejtit l ħaġa thank you tal-istedina. Għata pjaċir tiegħi kif qed inti ħbib kbar, ġifieri minn qalbi nieħu gost li qed nagħti semmi hawnhekk. Kif semmejt it-topic tal-gastrik jinkwetana xejn iktar fit-tfal. Fil-kbar mhux qed ngħidu ma jinkwetanix. U fil-verità laqas fit-tfal memma l-fejn inkwetaw esaġerata, xi xi ħaġa komuni ħafna li tiġri, ġas fit-tfal ninkwetaw iktar ħabba riskju ta' dehydration, ovvjament. U iktar kemm it-tfal ikunu żgħar ninkwetaw daqsxejn iktar. Plas l-ommijiet ninkwetaw iktar, issa li jenhom naf xi ġifieri. Fil-verità gastroenteritis hija infezzjoni taffettwa l-musrana. Ħafna min-nies jesperjenzaw li jirremettu daqsxejn, jkun hemm daqsxejn diarea. Fit-tfal, per eżempju, tista' ukoll ikun hemm sintomi per eżempju ta' ejja, forsi jkomplejnjaw iktar buġaħ ta' żaq. Però normalment sakemm ikunu isu contained is-sintomi mhix ta' riskju. Nibżgħu iktar jekk daw ir-riskju ma jiġux kontrollati, daw is-sintomi ma jiġux kontrollati. Kif semmejna ħabba dehydration. U nimmaġina anke nuqqas ta' ptit ikun hemm. Ikun hemm nuqqas ta' ptit, ġieli anke jaraw xi demm fl-ippurgar, li f'dak il-każ ovvjament irid jara tabib mill-ewwel. Għalkemm tista' tkun xi ħaġa relattivament mhix komplikazzjoni ġifieri, ma rridu neskludu komplikazzjonijiet f'dak il-każ. U hemm ċertu tipi ta' gastroenteritis li jkun hemm deni, però mhijiex komuni. L-iktar ħaġa komuni kif għedna dawk is-sintomi li semmejna, prattikament tikkawża minħabba virus, ġifieri jekk inti xi ħadd ikun hemm normalment l-iktar li nsibuha jekk xi ħadd imur childcare pereżempju, jew ġew klassi, xi ħadd jibda jirremet jew dex diarrea, u mbagħad jiġi t-tifel l-għada jew it-tifla u tgħidlek mami jew papa għandi daw is-sintomi jew tara li m'għandix aptit u tirremetti eċċetera. Normalment is-sintomi ma jdumux ħafna, ġifieri within 3-7 days għandhom jissetiljaw. All right. Però narawha li id-diarrea jew li t-tfal jibqgħu jagħmlu xejn iktar lose jafiddhom daqsxejn iktar. All right, ġifieri ddum iktar minn dawk is-7 days. Ekku. L-iktar ħaġa importanti li within dawk 7 days u wara dejjem qiegħda tonqos il-frekwenza. Jiġifieri ma tkunx normali jekk inti nibqgħu ngħaddu dejjem ammonti ta' diarrea akbar, pereżempju 8 darbit kuljum. 3 darbit kuljum. Ġifieri ħan innotaw li dejjem qed jonqos. All right. Tajjeb. Dawk essaċ l-iktar komuni. All right. Rigward is-sintomi. ħafna drabi jibdew eżatt malli jidħol il-virus fil-ġisem? Le, mela. Normalment, aħna per eżempju, jekk xi ħadd qiegħed għandu sintomi tal-gastrik, aħna bejn in-nies ngħidu l-gastrik. Tajjeb. Meta jkun hemm sintomi tal-gastrik, ovvjament it-tfal ma jridux imorru l-iskola. Issa, ma jfissirx li meta jgħaddu s-sintomi jistgħu jmorru mill-ewwel. Dejjem ngħidu titħalli jumej biex tmur għax-xorta inti tista' tgħaddi il-virus. All right. Tajjeb tal-gastrik. Issa bl-istess mod, jekk inti t-tifel jew it-tfal insomma qegħdin healthy, qegħdin m'hemmx sintomi, ma jfissirx li qatt m'għandhomx il-virus fuqhom. All right. Jista' jkun li jkun għaddilhom xi ħadd il-virus u għadu ħajoħroġ is-sintomi. Normalment inti mhux ħafna mit-tfal meta jiġu pereżempju fil-klinik jgħidulek isma' pereżempju jumejlu kien hemm xi ħadd li kellu l-gastrik pereżempju. Emmin dak il-ħin dik il-ġurnata stess joħorġu l-sintomi, però mhux l-iktar komuni.
Ovvjament din immaġina li ma tgħinx li jkun diġà fuqek, għax immaġina li jkun diġà fuqek tista' titrasmettih. Jekk ikun diġà fuqek xorta tista' titrasmetti, ovvjament U jekk għalhekk għandek jinfirex is-sintomi malajr. ekku. Jekk għandek is-sintomi ħaj trasmetti ħafna iktar. All right. U bekk aħna ninsistu ħafna l-hand hygiene, forsi Alright. fi żmien il-COVID kulħadd iffoka ħafna fuq sanitizers u hekk, però fuq gastroenteritis mhux dejjem is-sanitizer jaħdem. All right. Ġifieri iktar importanti taħsel idejk bis-sapun Sapun u ilma. milli sanitizer. Ekku. All right. ekku. Għaliex inti jekk jiena għandi sintomi tal-gastrik u għandi l-virus fidejja, għandi l-mikrobi fidejja, jekk ma sintomx kull ħaġa li miss, jekk inti ġejt warajhom issejt l-istess affarijiet, tista' mbagħad jaqbdek lilek il-virus. All right. Jekk inti hemm xi ħadd, pereżempju, però jekk jiena għandi sintomi u inti ġast tħalt fil-kamra ma missejt xejn u ma missejtnix, normalment m'hemmx riskju li jaqbdek il-gastroenteritis. All right. Bekk aħna fit-tfal tinfirex iktar malajr, għax it-tfal dejjem imissu jdaħlu ġo ħalqhom, eċetera, eċetera. Ġifieri dik l-iktar focus li rridu nagħmlu, jaħslu jdejhom, eċetera. Tajjeb. Mela, bħala trattament, meta it-tfal jaqbadhom il-gastrik, ovvjament, meta jaqbadhom il-gastrik fit-tfal, speċjalment, ġeneralment dejjem xorta noħduhom għand it-tabib jew għand Ekku. il-pedjatra, però id-dar jekk forsi nafanna l-appuntament wara nofsinhar, x'nistgħu nagħmlu biex ngħinuhom? Mela, l-iktar ħaġa importanti meta jkun hemm gastrik hi li jibqgħu jxorbu. Issa, Alright. dan jiddependi ovvjament kemm qed jirremettu tfal, kemm qed jgħaddu diarrea, eċetera. Issa, f'diarrea easy, għax inti xorta qed jixrob jew tixrob it-tifla jew t-tifel u ħajżommuhom. F'każ li l-tfal ikun qed jirremettu, importanti li dejjem nistennew qisu nofsija jew sija sakemm inti tibda terġa' tihom jixorbu. Wara li jkunu remettew. Wara li jkunu remettew. Għax inti ħadd ittihom mill-ewwel, l-istonku ħajkun għadu l-infora tal-istonku tkun għadha sensittiva, tkun għadha irritata. All right. U jekk ħaddtihom mill-ewwel, avvolja tfal ħasra ħafna mid-drabi jgħidu għandi laqgħa imma tkun tittihom. Imma dejjem imqar nistennew nofsija u nibdew bela l-ilma. Ġifieri ħafna tfal da bluk jixorbulek ħafna Żgur, għax jerġa' joqgħod fuq l-istonku. imma nerġgħu terġa' tikkoppa l-istonku u terġa' tibda mill-bidu. Tajjem, ġifieri dik l-iktar bħala bażiku l-importanti li jkun qed jixorbu. U l-aħjar ilma waħdu. Issa jiddependi mill-età. Tajjeb, fit-tfal babies inkomplu l-ħalib normali. Il-ħalib, il-formula, jew il-breastfeeding li jkunu qed jieħdu. Issa, li nistgħu nagħmlu però flok nagħtu jekk għal-mod tal-kelma jieħdu 6 scoops kull 3 hours jew kull 4 hours pereżempju. Taqsamhom, ġifieri tieħu pereżempju tagħti 3 scoops All right. kull sija u nofs Kull sija u pereżempju. nofs biex ma nimbullawlhomx Biex inti again ma l-istonku. terġax timborma l-istonku. All right. Fit-tfal daqsxejn ikbar, nistgħu nħaltu dawk is-salts, l-oral rehydration salts mal-ilma. All Tajjeb? right. Però as such, l-iktar importanti li t-tfal jixorbu l-ilma. All right. Apparti minn hekk jeżistu ċertu prodotti li għandhom diġà minnhom jisom xejn salts u vitamini, All right. għax ħafna mit-tfal ma jħobbux Kont il-medicine, se mediċini, ngħidlek. eċetera, però jeżistu ċertu mhux energy drinks as such, imma li fihom salts. All right. Li ma jkunux ilma waħdu. Li ma jkunx jkun ilma ftit waħdu. imluħa biex Li ma jkunx ilma waħdu. jirreplacejaw. Eżatt. Alright. Idealment ma jingħataw xi orange juice jew affarijiet hekk. Għax l-orange juice again jista' jirrita l-istonku ħabba li daqsxejn aċidus. All right. All right. U nimmaġina anke eżin soft drinks mhumiex rikomandati in ġenerali fit-tfal, imma Soft drinks mhumiex rekomandati u idealment ma jintużawx. Xorta. Alright. Għall-istess Għall-istess raġuni raġuni. ħabba laċtu. All right. Tajb, issa, jekk inti tgħid li ma jiena tfal ma jixrob xejn, pereżempju, jew f'dal-ħin partikolari dak biss niżżel. Fis-sens inti tkun prattika wkoll. All right. I mean, aħna t-teorija tgħid li isma' idealment ma nużawx soft drinks, eċetera. Però jekk it-tifel jew it-tifla kull ma tixrob blok naqa' soft drink, aħjar tixrob dak milli xejn. Milli xejn, għax tiġi dehydrated. Ekku. Xorta f'dak il-każ irridu naraw tabib, ġifieri dawn li qed ngħidu iktar biex xemm affarijiet li ma rridux affarijiet li m'għandniex ninkwetaw fuqhom u li għandna ninkwetaw fuqhom u meta għandu imorru għand it-tabib. All right. Tajjeb? Mela kif għedna l-ewwel ħaġa l-importanti li jixorbu. Issa, għal affarijiet bħal meta jkun hemm dardir, għax inti irridu hemm ħafna tfal li jgħidulek pereżempju ġast imdardar m'għandix abtit niekol u tinħossni li ħan irremetti, ma mhux dejjem jirremettu. So Alright, iktar għax ġast ikun hemm il-biża li ħajrremettu. Tajjeb? F'dak il-każ jeżistu ċertu drops li huma naturali. Effettivi, però mhux dejjem.
u nistgħu nagħtu lilhom. Idealment dawn l-affarijiet kif qed ngħidu ikun irrakkomandakom lok it-tabib tiegħek jew il-pedjatra tiegħek ukoll. Imma affarijiet li jeżistu u li jistgħu jinxtraw over the counter li qed ngħid bħalissa. All right. Affarijiet oħra li jistgħu jintużaw huma probiotics fil-każ ta' diarrea. Probiotics huma ta' jkun hemm bakterja tajba li aħna nieħduha ġast biex tirreplace l-bakterja ħażina li jkun hemm fl-imsaren. All right. Issa, fit-tfal minn babies anka minn newborns jistgħu jingħataw drops ġol bottle stess. Okay. Again, ħafna minnhom huma over the counter. Ġifieri jistgħu U jixtru. mhux ħadd tagħmel ħsara billi tilħaq ittihomlhom pereżempju qabel mort għand it-tabib għax huma probiotics kull bakterja. Ekku, mhux ħadd tagħmel ħsara li ttihom. Prattikament ġast tiġbed bil-pipetta u titfa' fil-bottle fit-trabi u bagħad hemm probiotics oħra tipo sexits, eċetera, iktar ma jikbru tfal. All right. Ma kemm it-tobba u l-ispiżjara tan-nies li qed jarawna jistgħu anke jirrakkomandawlhom eżatt id-doż, eċetera, eċetera. Fejn ikun hemm dubju dejjem irridu niċċekkjaw. Of course. Dawk l-iktar li nistgħu nagħmlu sakemm qegħdin id-dar. All right. Issa, meta din id-dar u qed naraw li dawn l-affarijiet jew mhux qed jaħdmu, jew qed ninnutaw affarijiet oħra li jinkwetawna. To what extent għandna ninkwetaw. Mela, jekk aħna naraw li t-tfal qed jintelqu ħafna, jekk it-tfal il-ħin kollu jirremettu ġifieri daw stennejt nofsija qed tipprova tihom bela ilma u xorta titellaw. Mhux qed ngħidu stennejt nofsija reġgħu tellgħu pup u tlaqna għand it-tabib mill-ewwel, fis-sens nistgħu nistennew daqsxejn iktar. Imma jekk għamilna maximum ta' 12-il siegħa li t-tifel ma tiżomm xejn u t-tifla ma tiżomm xejn, żgur li jrid jarhom tabib issa. Aħna dejjem nirrakkomandaw li anka jekk mill-ewwel darba li jirremettew jekk il-ġenituri ma nkwetati iridu jkellmu tabib. Tajjeb, imma hemm ċertu affarijiet li nistgħu nistennew ftit u nosservaw it-tfal. Ġifieri kif semmejt, jew li ma jkunux qed iżommu ġifieri jkun qed jirremettu l-ħin kollu. Il-ħin kollu. Fit-trabi nagħtu każ kemm qed inbidlu nepis. Kemm All tinbidlu right. riqi. Ġek inti tinnota li iċċekkjajt in-nepi għal-mod tal-kelma s-soltu tibdel ma' kull bottle in-nepi pereżempju. U n-nepi wara 4 sigħat kienet xotta ma kien hemm xejn pipi. All right. Nepi waħda ma ninkwetawx as-saċ. Imma jekk inti qed tara li daw is-sintomi li ħin kollu tirremetti, naqset il-bottles, speċjalment binqas minn nofs li tixrob is-soltu, u l-ħrieqet ikunu xotti, ovvjament irid jara tabib. Id-diarrea biss, skużi. Jew kun hemm diarrea biss. Kun hemm id-diarrea biss, il-nepi tkun tidher. Ħatinduna. Bla sekk ikun hemm il-line tal-pipi. Però mhux dejjem tkun accurate. All right. Iktar speċi ħatinduna inti kulħadd ikun jafhom it-tfal. Jiġifieri ħatinduna In-nepi tħossat ila jew tħossat ħafifa. ila iktar plus li inti speċjalment meta jkunu morda ħadd iċċekkjahom ħafna iktar. Rid iktar li din is-soltu wara sija in-nepi ħatkun itqal x'interfa' l-baby u issa xejn, ġast itqal x'in tagħmel id-diarrea hemm xi ħaġa li mhix sew. Issa, apparti minn hekk kif semmejna telqa, dan sa laħan semmi iktar f'affarijiet fit-tfal kbar tista' tessessjon, imma li tara pereżempju li l-irsin ikun daqsxejn iktar xott, Okay. eċetera. Idealment ma naslux sa dak l-istage qabel ma nkellmu tabib. Tajjeb, imma u ħafna mit-tfal ma jkunux gravi daqshekk, thankfully. Però meta naslu f'dak l-istadju, żgur it-tfal iridu jiġu assessjati minn tabib jew pedjatra il għaliex ikun hemm bżonn jew mediċini oħra li tabib biss jista' jtihomlok. All right. Jiġifieri f'dal każ jeżistu anke mediċini li tagħmelhom taħt l-irsien All right. għad-dardir pereżempju għal remettar. U biex jifqu jirremettu. All right. U normalment meta tfal ma jkunux gravi u pereżempju jiġu għand it-tabib tal-familja ngħidulhom isma' prova din il-mediċina. All right. Għalkemm xorta ma tistax tingħata lil kull età. All right, f'semna. Imma ngħidu isma' prova din il-mediċina tagħmilha taħt l-irsien u naraw kif tibqa'. Però jekk tibqa' torta tirremetti, irkollok bżonn tmur l-emerġenza tat-tfal. All right. Għax dak il-każ ikun hemm bżonn id-drip kif aħna nafuha. All right. Fejn nagħtaw mediċini fil-vina. Insomma, hemm affarijiet oħra li jistgħu jsiru skont mbagħad kif jiġu assessjati t-tfal. Hemm xi ħinijiet partikolari, mela, pereżempju jiena t-tifel qabdu gastrik, mhux l-ewwel darba. Hemm xi ħinijiet partikolari kemm għandi nistenna qabel ngħid li issa
eżempju, newborn tieħdu mill-ewwel, gess l-remetta jew għamel diarrea idealment jaraħ il-pedjatra u tabib mill-ewwel. Minn 6 xhur il fuq, per eżempju, ngħid mela jumejn, 3 kemm għandi nistenna. Ovvjament jekk ma jkunux sintomi gravi għax hekk qed tgħid inti kun nofsija jirametti. Mhux hekk. Naħseb qasna xil sija ma nistenna kieku jiena. Ekku. Imma jekk kun sintomi għaddejjin normali li ħanejtek. Ara, fil-verità ma nħobbx ngħid isma' żgur wara ċertu ammont għax tara każ. Il-gravità tas-sitwazzjoni. Tajjeb, ġifieri naħseb mhix ideali li tgħid as a blanket statement tisma' wara 12 hours jew wara 1 hour. All right. Inti dejjem trid tara skont is-sintomi, skont kif huma tfal, għax mhux kulħadd jirreaġixxi l-istess għall-istess gravità ta' sintomi. Veru. Ġrid timxi case by case. Tajjeb. L-iktar, mela, kif semmejt inti tajjeb, inqas minn 6 months, normalment nirrekomandaw anke inqas minn 1 year ġieli, ma inqas minn 6 months, definitely li irridu jarawhom tabib, għaliex huma jiddependu biss mill-formula jew mill-breastfeeding. Eżatt. Iktar minn 6 months, għaliex aħna nagħtu ikel bdejna l-ikel. Imma again, jiddependi case by case, għax mhux kull tfal jibdew jieklu kollox mill-ewwel u regolarment mill-ewwel, jiġifieri case by case. Imma jekk xi ħadd, ġifieri mhux gravità enormi, imma remettilek pereżempju 3 darbiet jew jinnaf. M'hemmx jisu blanket statement, imma jekk inti tara li qed jiżdied iktar ġast bħala progress, ġifieri jekk inti pereżempju Mal-ħin qed jiggrava. mal-ħin qed jiggrava f'dak il-każ Fimt? Jew hemm affarijiet li nkwetawna mill-ewwel, ġifieri bdew jirremettu f'daqqa. Ġifieri inti billi pereżempju remetta issa. 3 sigħat oħra reġa' remetta, ġifieri in between irnexxielna nżommu xi ħaġa żgħira. All right. Tajjeb. Nistgħu ngħidu isma' ħanistennew daqsxejn ħanaraw kif ħajżviluppaw. Imma kif semmejt inti, jekk dan it-tfal qed jirremettu kull nofsija pereżempju li litteralment aqqas għandhom xi tellaw iktar u qed tipprova tihom bel-ilma btubb u jerġgħu jtellawha. F'dak il-każ immedjatament ittara tabib. Issa ovvjament jekk dejjem meta jkun hemm xi dubju, aħjar iċċempel lit-tabib tiegħek jew il-pedjatra to be safe u jigwida tikom gwida u ġifieri ma mhux ma nistgħux nagħmlu blanket statements ġenerali. Leja, tagħmel sens, għax ovvjament is-sintomi mhux ta' kulħadd ikunu l-istess. Dejjem ikollok 48 hours imma kif qed inti remetti kull 3 sigħat. Mhux hekk? Dejjem ikollok 48 hours għaddej jkun nofsija li hija kompletament differenti. Ekku. U każ li meta ngħidu le dan qed jiggrava. Irridu mmorru għand tabib jew emerġenza. Mela, jiddependi anke l-età ta' tfal. Issa, fit-tfal inqas minn mela, jiddependi mill-età ta' tfal, mill-gravità tas sintomi u t-tabib jew il-pedjatra u x'available u x'affarijiet għandu l-klinik. Għaliex jekk aħna naraw li t-tabib jew il-pedjatra hemm bżonn li jingħataw drip lit-tfal, ħafna mid-drabi kemm il-polyclinics u kemm fil-privat mhux dejjem issib tobba li huma u l-equipment available biex nagħmlu id-drip lit-tfal. Ġifieri f'dak il-każ jekk naraw li huma gravi ħafna li qed jirremettu pereżempju ta' spiss li ma tiżommu xejn, provajt ittihom daw id-drops li semmejna naturali u xorta reġgħu tellawhom. Fil-verità nistgħu nkellmu lit-tabib tal-familja kif semmejt ħabba l-mediċini li tagħmel taħt l-irsien. Imma again, meta jkunu età żgħira ħafna, pereżempju 6 months, definitely, fis-sens irid jiġu assessjati minn tabib. Jekk ikun hemm ir-riskju it-tobba l-ebda tabib ma ħajjieħu ir-riskju li ħajjgħidlek isma' li ħallih id-dar. Jekk ikun hemm riskju ta' dehydration jew sinjali ta' dehydration fit-tfal, ħanibgħatuhom mill-ewwel l-emerġenza. All right. Għaliex ħafna ġieli narawha, il-ġenituri jippanikjaw, jiġu l-klinik nippruvaw di il-mediċini żgħar pereżempju jew ngħidu sma' tihom daqsxejn solt jew tihom ftit ċans. Għax inti jekk tirremettilek kull nofsija, hemm min pereżempju kif jirremetti tubtajtu xi jixrob. Ġifieri ovvja ħajkompli jtella, ġifieri nistennew ftit. Ma again, inti meta jkun hemm jekk eżempju hemm ħafna telqa, in-nepis xotti, dawk huma kollha sintomi li jisma' aħjar imorru l-emerġenza. All right. Tajjeb, għax normalment ikun hemm bżonn id-drip.
Mhux dejjem, imma normalment ikun hemm bżonn id-drib. Ġifieri meta jkun hemm jisu ħafna sintomi, ħafna sinjali ta' dehydration, ġifieri qed ngħaddu inqas pipi mis-soltu, qed nixorbu inqas imma qed ngħaddu iktar diarrea mis-soltu nirremettu iktar, telqa, jew ġieħ ta' żaq pereżempju li dejjem jiżdied. Tarbija ħin kollu tikbi forsi. Tarbija dejjem tibki fit-trabi, ovvjament il-threshold biex nirreferu għall-emerġenza huwa baxx iktar. Għax inti fi klinik privati u l-poliklinik mhux dejjem ikollok biex tista' teskludi kollox. All right. Tajjeb. Però again, m'hemmx straight line li ngħidu sma meta ġifieri, okay, meta hemm affarijiet gravissimi, jew affarijiet mixjin lejn gravi, jew mhux qed immorru tajjeb il-mediċini, dejjem ħammur l-emerġenza. Ma nistax ngħidlek isma' jekk jiġrihek titmur l-emerġenza, jekk jiġrihek ma tmurx. Again, għax it's a case by case. U dan ħafna drabi illum it-tobba kollha jaħdmu bil-messaġġi wkoll ġbek nispjegawlhom it-tarbija jew it-tifel x'għandu ħajgwidawna huma għax jekk għandu forsi l-equipment ħajdlek ejja hekk jekk m'għandux ħafna mhux tajdejja. Ħafna mid-drabi jekk inti ċempel pedjatra tal-familja ħajsaqsik ċertu mistoqsijiet. Per eżempju, kiex qed jgħaddi pipi, jekk hux qed jixrob, jew kemm xorob in the last 24 hours, kemm jeżen it-tifel jew it-tifla, kif huma bħala enerġija, jekk hux qed jinexxi. Insomma, hemm ċertu mistoqsijiet li iġġeluna naraw jekk hix gravi ħafna sitwazzjoni, jew isma' nistgħu nistennew ftit, jew isma' tox tinkwieta nistantik xi ħaġa li dan. Again, kif dejjem ngħidu, fit-tfal jekk ikun hemm xi dubju jew concern tal-ġenituri, ma naqbdux nistennew, ġifieri dejjem jara tabib. Żgur, aħjar morru għal xejn milli morru tard. Milli nkunu tard ekku. Li nkunu għamilna aktar ħsara milli ġiet. Ekku. Issa, mela, mediċina tkellimna ftit rehydration salts u hemm xi mediċini tad-dardir. Bħala diarrea. Ġieli nisma' nafu insomma li hawn mediċini li jwaffqu. U waħed li niżawhom il-mediċini li twaqqaf id-diarrea. Mela, ħafna mid-drabi, mela, fit-tfal, babies, etc. ma nirrekomandawhom. Ma tantx nirrekomandawhom. Fil-verità aħna in ġenerali ma nħobbux nużawhom. Il-xjenza warajja u t-teorija warajja hi li bażikament jekk hemm persuni għandha l-virus, inti ħatħalli l-persuna speċi tgħaddi l-kors tal-virus u jekk kollox ikun stabbli, jekk kollox ikun ġifieri s-sintomi jkunux gravi u within a few days ħajgħaddu waħedhom. All right. Inti meta twaqqaf m'intix qed tħalli isu il-natural course tal-virus tgħaddi waħedha, so no, ma tantx nirrakkomandawhom. Anka fl-adulti, mhux fit-tfal biss. Ġieli nagħlqu ftit għajnejna u nużawhom jekk xi ħadd pereżempju għandu xi ħaġa li vera emerġenza li ma jistax ifallija. All right. U inti tgħid isma' użaħħa darba, imma again ma nħobbux nużawhom hekk bla-doċċ biex niftehmu. Hawn mediċini wkoll li jaqgħdu mhux iwaffqu. Dawk jagħmlu ħsara għal fini ta' virus? Le. Le, u xek? Le, ma jagħmlux ħsara, Fil-verità biex nżid isek ma li qed tgħid, fil-ġili konna mistoqsijiet, pereżempju kif komplux breastfeeding, kien naqilbux il-formula, fil-babies li qed jiddependu mill-formula breastfeeding, no, normalment ma naqilbux il-formula. Breastfeeding jitkompla normali, formula jitkompla l-istess tip. All right, ġifri jekk ma naqlibx għal waħda li hija pereżempju lactose free jew apposta d-diarrea. Le, waqt li jkun hemm ġifri jekk inti il-baby għandu daw is-sintomi issa, no, għax-xorta l-baby jrid 1 to 2 weeks biex jaġġastja għal-ħalib. Għal-formula ġdida, all right, li ma tagħmilx sens għax meta eġġastja ikunu għaddew is-sintomi. Ekku. All right. Normalment imbagħad mhux normalment, ma ikun hemm każi li naqilbu l-ħalib fil-babies qed ngħidu għal lactose free, jekk pereżempju naraw forsi baqgħu iktar jgħaddu daqsxejn iktar loose, ġifieri għaddiet il-fażi tal-akuta tal-infezzjoni. U wara jibqgħu daqsxejn jagħmlu iktar loose. Ġifieri tinnota li jisom l-ippurgar ta' tfal ikun daqsxejn iktar loose. Mhix dejjem again, ġifieri di dejjem idealment tiġi rakkomandata mit-tabib tal-familja jew mill-pedjatra. Mhux il-ġenituri jaqbduna jgħidu ħanippruvaw dak il-ħalib, ħanippruvaw hekk. All right. Illa għaliex mhux dejjem qed nagħmlu ġid, jekk taqleb ħafna ħalib, fil-verità tkun tista' tagħmel iktar ħsara mill-ġid. All right. Tajjeb. Dan qed nitkellmu fuq tfal li huma dipendenti fuq il-ħalib bħala ikel. Għax imbagħad tfal ikbar. Issa, kont ġejja għalija. Tfal li huma ikbar u bdew l-ikel
u per esempio over 1 year nibdu law mill-ħalib li nieħdu ħana l-kbar. Huwa ideali li jekk qegħdin qed jgħaddu diarrea nevitaw affarijiet ta' dairy. All right. Tajjeb, għax l-ewwel ma semmejtix, nevitaw affarijiet ċaħmin, nevitaw il-qali, affarijiet ċili, eċetera. Però nistgħu nużaw affarijiet iktar naturali jew pereżempju soy-based. Essa ċimma xorta inti fil-perjodu akut xorta nevitaw id-dairy products f'daw fit-tfal li qegħdin jieħdu d-dairy products. All right. Again, ġieli mbagħad idumu daqsxejn iktar, jagħmlu daqsxejn iktar lose, li f'dak il-każ mbagħad nistgħu nadattaw skont is-sintomi. Again, idealment mhux il-ġenituri jaqbdu jiswiċċjaw. Dejjem isaqsu lit-tabib isma' x'taħseb li għandna nagħmlu jew skont is-sintomi tat-tfal għax mhux kulħadd l-istess. U x'inhu l-idea li intuhom jieklu? Affarijiet xotti nimmaġina. Ekku, ġifieri affarijiet kif semmejt qali xaħmijiet u hekk nevitaw. Meta jkun hemm gastric li pereżempju qed jirremettu, eċetera, again affarijiet xotti li mhumiex xaħmin, li m'hemmx qali. Fil-verità ma tantx huma appetizing imsiken għat-tfal. Xi toast, ħobs mixwi l-immaġina. Eżatt, naħseb idealment mingħajr butir. Idealment, però again, jekk inti t-tfal ħafna mid-drabi mhux ħajdulek mingħajr butir, so tagħmilhom l-inqas possibbli. Ġifieri you have to be practical ukoll f'dawn l-affarijiet. Ultimately l-aqwa li qed jieklu xi ħaġa. Idealment, again, portions żgħar, aħjar portions żgħar u spissi milli qabadna ħadna ikla relattivament kbira u reġajna tellajna kollox li terġa' tibda from zero, ġifieri. Nimmaġina xi crackers, rice ross, pereżempju. Banana tejn? Banana tejn, imma tittoqgħod attent again ma tħoddix għax naqgħod ilha. Eżatt. Ma tihomx kollha tihom kwart pereżempju tilhom ftit. Eżatt, affarijiet bħal brodu, chicken mollija, imma again fit-tfal imbagħad ma tantxi tittoqgħod attenta skont kemm ikunu picky, x'qed jieklu, eċetera. Il-brodu naħseb jgħinu wkoll anke rehydration f'dak il-każ u ħabba li jkollu ftit ovvjament kif issajru, eċetera. Imma eħe. Tista' brodu qisu bil-ilma fl-istess ħin qed iservi li. Ekku. Tajjeb, all right. Mela, antibiotics jintużaw f'gastroenteritis? Mela, di isemmunna ħafna, inti naħseb bħala spiżjara. Jiena nismaħħa ħafna jisaqsuni, mela mhux ħaddini antibiotics? Jew ma tanix antibiotics it-tabib. Mela, hawn ħafna misconception. Jiġifieri ħafna min-nies għandhom din l-idea li l-antibiotics biss ifejqu. Issa, fil-verità f'gastroenteritis l-iktar kawża komuni tal-gastroenteritis hija virus. U antibiotics mhux ħajaħdmu fuq il-virus. Hemm biex ma nkunx again blanket statements, hemm ċertu każijiet li jintużaw antibiotics. Però all right. Normalment iridu pereżempju l-persuna ikollha sintomi ta' gastroenteritis, baqgħu għaddejjin is-sintomi, spiċċat marret l-isptar, saru testijiet fuq l-ippurgar u fit-testijiet tal-ippurgar sabu tip ta' bakterja jew ċertu mikrobi oħra li hemm bżonn actually l-antibiotics. Imma no, in generally ma nużawx l-antibiotics, ġifieri kif semmejna nużaw probiotics, nagħtu kas id-dieta, oral hydration salts, imma no antibiotics, no. Dik vera importanti. Nagħmlu enfasi fuq. Fil-verità li jagħmlu iżjetar għax ikomplu joqtlu l-bakterja tajba li għandna fil-mostrana. Infatti nimmaġina li ġieli anka tfal komuna ħafna nagħtu antibiotic pereżempju għal xi chest infection u mbagħad wara jġejdulna misma' x'it-tifel qed jagħmel diarrea pereżempju. Jiġifieri no antibiotics in generally ma nużawhomx. Mhux indikati. Meta tgħid ġieli jkun hemm bakterja jikkawżaw il-gastroenteritis, dan qed ngħidu pereżempju bħal ta' food poisoning. Jekk mela hemm ċertu mikrobi li huma bakterja li jittieħdu mod ieħor, imma ħafna mid-drabi pereżempju tkun food poisoning. All right. Tajjeb, issa food poisoning ħad iġi kkawżat hekk inti hemm il-mikrobu fil-flikel jew ikel kontaminat. Essa mhux ħadd tagħmel differenza, ġifieri għal management għal kif nittrattaw fil-bidu speċjalment mhux ħadd tagħmel differenza. Ġifieri inti ħafna mid-drabi meta jiġi xi ħadd fil-klinik jista' jkollna idea li tkun food poisoning għax jekk inti tgħid isma' aħna kienna chicken, il-bieraħ pereżempju kellna barbecue u kienna chicken. All right. U kull min kien iċ-chicken kulħadd bis-sintomi qed nirremettu, qed ngħaddu diarrea, eċetera. So diġà jkollok idea, però xorta l-importanti tibqa' tixrob li nikkontrollaw is-sintomi kemm jista' jkun. Għax fil-verità naħseb is-sintomi huma l-istess. Huma l-istess. Apparti li tkun ta' forsi li kil xi seafood jew forsi li kil tiġiġa tista' tkun mhux
msajra tajjeb Ekku, ġifri ħafna bħal-barbecue. mid-drabi konna idea minn fejn ġejja mill-istorja li qed jagħtuna l-pazjenti. Tajjeb, all right. Imma again, mit-trattament huwa purament fil-bidu huwa l-istess. Jekk imbagħad is-sintomi ħajgravaw, ħanimxu għal affarijiet fil-vina, imma mbagħad skont il-każ again. Tajjeb, ġifieri jekk ikun hemm bżonn iktar mediċini, hemm xi antibiotics u hekk, ħajnataw skont it-testil li saru fuq l-ippurgar u jekk ikun mhux indikati. Però again, mhux normalment. Ħanaqleb fuq xi ħaġa oħra. Għaw vaċċin li jippreveni il-gastric? Mela, issa, fit-tfal, ma nistgħux ngħidu sma' għaw vaccine li tippreveni il-gastric kollha. All right. Imma għaw vaċċin kontra rotavirus li huwa virus partikolari sta jekkawża sintomi ta' gastric daqsxejn gravi, ġifieri wassal sintomi gravi malajr. All right. Nirrakkomandaw bażikament għax tippreveni milli it-tfal jaqbadhom dat tip ta' virus u ħafna mid-drabi daw it-tfal li jaqbadhom dat tip ta' virus jispiċċaw actually l-isptar għad-drip. All right, ġifieri nevitaw. Qed nivitaw li jiġu li jiddaħlu l-isptar. All right. U trauma li toqgħod l-isptar, li ħasra l-kedda biex tagħmelhom l-affarijiet fil-vina, I mean jekk tiġi bżonna, by all means. Imma fejn nistgħu nevitaw. Ġifieri teżisti il-vaċċin, fil-verità mhijiex injection, ġifieri mhux ħajkun hemm tingiża, huma drops li nataw fil-ħalq. L-itfal jibdew l-ewwel doża tingħata minn 2 months over u bej kull doża hemm żewġ dożi, bej kull doża tistenna xahar. Tajjeb. Bej wieħed u ieħor. Tajjeb. Dik, imma again, f'dik il-vaccine mhux qed nipprevenu kull tip ta' gastroenteritis. Ġifieri tfal billi ħaduhom xorta jaf eżempju. Xorta jaqbadhom gastric. Qed nevitaw gastric fl-ewwel ftit mhux dat tip ta' gastric gravi fl-ewwel ftit xhur tat-tarbija. Qed nevitaw is-sintomi li jiġu kawżati mir-rotavirus li huma sintomi ta' gastroenteritis. Tajjeb ħafna. Naħseb illi il-qatna il-suġġett minn kantri differenti, s-sintomi nafhom diskutejnihom, x'nistgħu nagħtu d-dar, fejn għandna nirreferu tit-tabib u fejn għandna mmorru l-emerġenza. Naħseb essaġġ il-qatna s-suġġett tal-gastric tajjeb nittama li konna ta' informazzjoni utli għalikom. U grazzi ħafna tal-ilqajt l-istedina tagħna u kont magħna l-lum. You're welcome. Kien ta' pjaċira lina. U grazzi tal-informazzjoni utli għaddejt lili u li semmija tagħna. Thank you ħafna. Thank you.